Inselmilkom. Illum it-tlieta 25 ta' Mejju nilqankom għall-Qudiesa Rożarju immexxija minn Dun Stephen Magro, id-direttur taċ-Ċentru tal-Vokazzjonijiet tas-Seminarju u wieħed miċ-chaplains tal-Iskola tas-Seminarju. Kristu ma joħodilna xejn, imma jagħtina dak kollu li neħtieġu la darba naċċettawh bħala s-sit tal-ħajja tagħna. Mulej, għatina l-grazzja li nwieġbu għas-sejħat li tagħmlilna, mingħajr ma nistennew xejn lura. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nirringrazzjaw lil Mulej li kontinwament ikompli jsejħilna u jħeġġiġna biex inkomplu nimxu warajh. Nixtieq li b'mod speċjali matul din il-quddiesa nitolbu għal iktar vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi anki fost żgħażagħ tagħna Maltin nitolbu l-Mulej għalihom u għalhekk biex nippreparaw ruħna tajjeb għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa jew narfu wkoll in-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisjin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla li jipprovdejt rajja għal poplu tiegħek, sawwaf fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-pjetà u tal-qawwa biex irawwem ministri xierqa tal-artali tiegħek u jqajjem difensuri qalbina u twajba tal-Evanġelju tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Min iħares il-liġi kun qed jagħmel kotra ta' offerti. Min iħares il-kmandamenti jagħmel sagrifiċċju tas-sliem. Min ipatti l-ħniena għal ħniena ikun qed iressaq offerta tal-qmuħ. U min jagħmel karità ikun qed joffri sagrifiċċju ta' tifħir. Joġob lil Mulej min iżomm il-bogħod mill-ħażen u jħallas għal bnubietu min jibqa' l-bogħod mill-inġustizzja. Tidirx quddiem il-Mulej b'idek vojta. Dan kollu għandu jsir minħabba l-kmandament. L-offerta tal-ġust tikkonsagra l-artal biż-żejt u l-fwieħa tagħha titla' quddiem l-għoli. Is-sagrifiċċju tal-ġust jilqgħu il-Mulej u t-tifkira tiegħu ma tintesix. Agħti ġieħ lill-Mulej b'idejk miftuħa u toffrix bitqanċiċ mill-bikri. Kull għotja tiegħek agħtiha bil-ferħ u għati l-għexur tiegħek bil-qalb. Għati lill-għoli skont ma tak u, b'qalb kbira skont ma ssib fidejk. Għax il-Mulej irrot lura u jħallsek 7 darbiet iktar. Tippruvax ix-xaħmu għax ma jilħaqax dak li toffrilu. U sserraħx rasek fuq sagrifiċċju inġust, għax il-Mulej hu mħallef u ma jħares lejn l-uċuħ. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Iġimgħu l-ħbibi qudiemi li jagħmlu patt miegħi bis-sagrifiċċju
Iħabbru s-smewwiet il-ġustizzja tiegħu għaliex Alla nnifsu jagħmel il-ħaqq. Ngħidu flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Isma' poplu tiegħi għax se nitkellem, Iżrael għax se nixed kontrik. Jiena Alla tiegħek, ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek, il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ngħidu flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Għati l-Alla s-sagrifiċċju ta' raħt il-ħajr u rot lil l-wedid tiegħek. Min irod li sagrifiċċju ta' raħt il-ħajr dan isebbaħni. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ngħidu flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Infaħrek missier sit is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien qabeż Pietru qal lil Ġesu: Tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Qallu Ġesu: Tassew ngħidilkom li fost dawk kollha li minħabba fija u l-Evanġelju jħallu lil darhom jew lil ħuthom, jew lil ommhom jew lil missierhom, jew lil uliedhom jew l-għelieqi tagħhom, ma hemm ħadd fosthom li minn issa f'din id-dinja stess ma jirċevix għal mid-darba iktar djar, aħwa, subien u bniet, ommijiet, ulied u għelieqi, flimkien ma' persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kif nafu Pietru qabel ma beda din il-mixja tiegħu wara Ġesu kien sajjied u allura bħal ħaddiema u ħaddiem tajjeb dan Pietru kien jaf jagħmel tajjeb il-kontijiet tiegħu. Nassumu li minn żmien għal ieħor kien wkoll mhux hekk jara ftit il-bilanċ tiegħu ġifieri bejn dak li qed jonfoq bejn ix-xogħol li kien qed jagħmel x'inhu jakkwista. U din il-ħaġa baqgħet ħafna f'moħħ Pietru issa li beda din il-mixja tiegħu wara Ġesu. U wara kif rajna fl-Evanġelju tal-lum naraw lil Pietru li jistaqsi lil Ġesu: Issa jiena ħallejt kollox biex ġejt warajk, ħallejt ix-xogħol tiegħi, ħallejt xi ftit anki l-familja tiegħi, u allura hekk x'se nakkwista issa, x'se nakkwista. Din il-ħaġa li fakritni mill-ewwel f'dawk iż-żgħażagħ u anki fl-esperjenza tiegħi personali ta' meta l-mulej isejħilna biex nimxu warajh biex inkunu saċerdoti jew reliġjużi. Din waħda mill-ewwel beżgħat li żagħżugħ iħoss meta l-mulej isejjaħlu. Se nagħżel lill-Alla, se noffri l-ħajja tiegħi kollha lilu, u allura rrid inħalli warajja diversi affarijiet kif nafu xi wħud iħallu pereżempju l-karriera tagħhom, xi wħud iħallu relazzjonijiet li jkollhom, xi wħud iħallu l-istudju tagħhom jew xi xogħol li jkunu qed jagħmlu. Din il-ħaġa ma tiġrix biss f'dawn iċ-ċirkustanzi ngħidlek ftit kbar fil-ħajja tagħna. Għaliex aħna nafu li anke kull wieħed waħda minnha meta aħna nażlu lill-Alla fil-ħajja tagħna diversi drabi ikollna nħallu warajna affarijiet u ċirkustanzi oħra. Biex nieħu eżempju tant sempliċi aħna li qegħdin nitolbu flimkien dal-ħin jista' jkun li biex qegħdin ninġabru flimkien ħallejna affarijiet oħra. U nafu li f'diversi ċirkustanzi oħra meta nażlu lil mulej xi drabi din tkun tfisser li rridu nħallu affarijiet oħra. U allura jista' jkun li aħna wkoll ikollna din il-mistoqsija quddiem Ġesu, mulej Ġesu, aħna qed inħallu kollox, hekk se nirċievu fil-ħajja tagħna. U Ġesu jirrispondi lil Pietru u lil kull wieħed u waħda minna b'din ir-risposta tiegħu tant ċara li donnu ma tridx wisq spjegazzjoni għaliex Ġesu jsemmi żewġ affarijiet u jgħidilna l-ewwel nett f'din id-dinja stess se nirċievu wisq aktar milli qed nagħtu. U allura din tkompli tfakkarna din il-ġenerożità ta' Alla li hija bil-wisq ikbar mill-ġenerożità tagħna.
U allura verament li Alla tagħna li jsejħilna meta aħna nagħtuh aħna qed nirċievu minn għandu wisq iżjed. Ġesu jkompli u jfakkarna li l-ikbar ġid li aħna nistgħu nirċievu apparti dan il-ġid fil-qalb tagħna, din il-paċi li jagħtina fil-ħajja tagħna issa, imma jfakkarna li l-ġid ikbar huwa l-ħajja ta' dejjem. Dun George Preka kien iħobb jgħid dak li mhux etern mhux xejn. U allura din tkompli tikkonfermanna se nirċievu minn il-mulej issa u anke il-ħajja ta' dejjem. Fl-aħħar nett imma Ġesu ikun ukoll reali, tajjeb, u barra li jfakkarna fis-sabiħ li se nirċievu kemm f'din il-ħajja u anke fil-ħajja ta' dejjem, Ġesu jkun ukoll konkret u jfakkarna li madankollu se nirċievu wkoll persekuzzjonijiet. U aħna nafu li l-għażla tagħna ta' Alla barra li tħeġġiġna biex inħallu ċertu affarijiet, nafu wkoll li diversi drabi ikun hemm persuni jew ċirkustanzi li joħduha kontrina. Il-persekuzzjonijiet li kienu fi żmien Ġesu, persegwitaw lil Ġesu, kif rajna fl-Atti tal-Apostli, persegwitaw lill-ewwel Apostli, kif rajna tul l-istorja kollha tal-Knisja. Din l-għażla ta' Ġesu dejjem tfisser li se jkun hemm min jippersegwitana. U Ġesu allura jkun ċar magħna. Se nagħtikom ħafna imma madankollu wkoll se tirċievu dawn il-persekuzzjonijiet. Ġesu li llum jagħmlilna kuraġġ għalhekk biex quddiem is-sejħat, quddiem l-għażliet li jagħmlilna ejjew flok nieqfu nikkalkulaw x'se nakkwista, x'se nieħu, x'se nitlef, Ġesu qed iħeġġiġna afda fija, erħi ħajtek f'idejk, ħalli lili nkompli nkun dak li mmexxik fil-ħajja tiegħek. Fiduċja sħiħa falla il-missier tagħna li l-ġenerożità tiegħu magħna hija bil-wisq kbira, aħna lek fidi sħiħa nresqu qudiemu t-talb u l-ħtiġijiet tagħna. Nitolbuk mulej Ġesu għalina l-insara, għall-Knisja mxerda mad-dinja kollha biex inkomplu narfu s-sejħat li inti tagħmlilna fil-ħajja tagħna ta' kuljum u aħna verament nafdaw lilek minflok ma nibqgħu nikkalkulaw se nakkwistaw jew se nitilfu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej Ġesu għas-saċerdoti kollha u għar-reliġjużi li għamlu din l-għażla fil-ħajja tagħhom li jħallu kollox u jimxu warajk, nitolbuk biex inti tkompli tħeġġeġ fihom din il-ġenerożità lejk u lejn l-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għas-seminaristi u għall-istudenti reliġjużi, nitolbuk biex dan iż-żmien tal-formazzjoni tagħhom huma jkomplu jikbru f'din l-għotja li qed jagħmlu lilek u lill-Knisja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej Ġesu għal iżjed vokazzjonijiet. Niftakru b'mod speċjali f'dawk iż-żgħażagħ mulej li inti qed issejjaħ biex iħallu kollox u jimxu warajk fil-ħajja saċerdotali u reliġjuża, kompli ħeġġiġhom mulej biex iwieġbu għal din is-sejħa b'ħafna ġenerożità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej Ġesu biex tilqa' fih danek lil ħutna l-mejtin b'mod speċjali familjari tagħna u dawk in-nies li fil-ħajja tagħna għamlulna l-ġid. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew nitolbu wkoll l-Omna Marija biex jitkompli tgħinna f'din il-mixja tal-ħajja tagħna ħalli bħala aħna wkoll inwieġbu għas-sejħat ta' bina Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Missier Qaddis, noffrulek it-talb tagħna bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej ilqa' jittalbu l-offerta tal-poplu tiegħek biex l-amministraturi tal-misteri tiegħek jikbru dejjem fil-att u jibqgħu sħaħ sal-aħħar f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha, għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu, it-talba li fija aħna wkoll nitolbu li jisseħħ fil-ħajja tagħna ir-rieda tal-missier. Nitolbu flimkien: Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-nuħati għalina. Daddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem.
Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fid tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn tieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidilin il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Sem ta' Kristu, ħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-ħobs tas-sema. Għamel li b'dan is-sagrament tal-imħabba iż-żerrija li inti xxerred bil-kotra fil-għalqa tal-Knisja tiegħek tikber u tagħti l-frott billi ħafna jażlu għalihom infushom ix-xorti li jaqduk fl-aħwa kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Nfakrukom li l-lejla wara l-qudiesa li tixxandar fil-5:30 ir-Rużarju se jixxandar mis-Santwarju ta' Pino Fawdex u jkun imexxi mill-isfijiet tagħna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħajr lil Alla.
noffru din it-talba tar-Rużarju għal iżjed vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Alla tagħna isma' it-talb tagħna, eħlesejna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna. Għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u ifflaġellawh. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tielet misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Obżna ta' kuljum atina llum, affrina d-dmietna bħalma nafru mnaħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fir-raba misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien immobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru mnaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fil-ħames misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agunija miet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Kun li tritin kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieq kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik, lilek ingħajtu għaliex aħna trufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Obżna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qajt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Rogba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Enna lina.
Itlob għalina qaddisa Umm Alla. biex ikun jistħoq dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek muli Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lilna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażżnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u l-arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħal raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqla għandna il-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santu Rokku. Itlob għalina. San Pawl missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon. Itlob għalina. Beata Adiodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Umm Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp arus kassissmu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Wasanna fit-tmiem dan il-mument ta' talb immexxi minn Dun Stephen Magro. Kull min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmieta fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew inkella permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Qabel intemmu din ix-xandira fakrukom li l-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Inselmilkom.